2-11 ta' frar. Is-siġġiema tal-kampanja elettorali bdiet bil-Prim Ministru Lorenz Gonzi jgħid li ma xtaqx jikkummenta dwar l-iskandlu fix-xiri taż-żejt, fl-istess waqt iżda baqa' jiddefendi lill-Ministru Ostingat. Jidhirli li kummenti iżjed fuq hekk m'għandix nagħmel. Jiena fuq dak li qal Austin noqgħod fuq id-dikjarazzjoni li għamel Austin għamilha ċara illi qatt ma tkellem ma' din il-persuna fuq tenders li għandhom x'jaqsmu maż-żejt fl-Enemalta. Dik hija l-istarija tiegħu. F'kull okkażjoni il-ġurnalisti bdew jistaqsu dwar dan is-suġġett, b'Lorenz Gonzi jiddevja l-attakk tiegħu fuq il-ġurnalisti li skontu jġibu xi ħaġa li mhux veru tidher bħalli kieku hija vera. F'ebda ħin kemm ilu Ministru u anke qabel ma kellu laqat ma' din il-persuna jew ma' persuni oħrajn biex jiddiskuti it-tenders taż-żejt tal-Enemalta. Però l-emails ta' Times juru differenza. Permettili, le, ma jurux, imma għalfej għalhekk hawn toħroġ il-kreattività tagħkom kif jirnexxilkom xi ħaġa li assolutament mhix vera, iddawruha f'xi ħaġa li ta' parsija vera. Di hija talent kbir ta' ċertu sezzjoni tal-medja f'pajjiżna biex ma ninsulentax lill-oħrajn, ok? Grazzi ħafna. Id-deputat Franco De Bono jinterpreta dan il-każ bħala sinjal ta' xi ħaġa suspettuża ħafna bejn Lorenz Gonzi u Ostingat. Ħana ngħidilek, u mhux veri waħda ngħidlek, tnejn, there is something very, very fishy bejn Ostingat u Lorenz Gonzi. It-tlieta 12 ta' frar. Lorenz Gonzi, it-tlieta żar ix-xewkija u anke hawn kien mistoqsi dwar ir-responsabilità politika li għandu jġorr il-Ministru Ostingat brabta mal-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Jgħid li se jibqa' jemmen dak li qal Ostingat. L-istqarrija tal-Ministru Ostingat hija ċara u qatt ma iltaqa' jew tkellem ma' is-Sur George Farrugia jew ma' xi ħadd ieħor li għandu x'jaqsam ma' tenders l-floti taż-żejt jew xi tenders oħrajn. Dik l-istqarrija jiena naċċetta minnaħa tal-Ministru Gatt. Fuq dik biss ġifieri. Mill-banda l-oħra. Le, mhux fuq dik biss u fuq l-istqarrijiet li huwa għamel. Fuq istqarrijiet biss ma mhux xi prova konkreta. Fuq l-istqarrijiet li huwa għamel. Jirreaġixxi wkoll id-deputat indipendenti Jeffrey Policin Orlando li jfisser dan il-każ bħala l-ar skandlu li qatra pajjiżna. Fl-opinjoni tiegħi, ifhimni, anka qabel ma ħarġu dawn l-emails immessa aktar u aktar wara li ħarġu dan l-emails iva għandha tinġar ir-responsabilità politika mill-Ministru Ostingat. L-erba' 13 ta' frar. Il-ġurnal Malta Today jiżvela email ġdida dwar l-iskandlu tal-Loti tal-Commission fuq ix-xiri taż-żejt mill-Enemalta li fiha tissemma laqgħa mal-Ministru. L-email intbagħtet minn negozjant George Farrugia li fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ingħata l-proklama. Fl-email Farrugia jikteb dwar kuntratti taż-żejt u fl-istess ħin isemmi laqgħat li huwa kellu ma' uffiċjali għolja tal-Enemalta u mal-Ministru. Il-ħamis 14 ta' frar. 3 ġimgħat u nofs wara li kien żvelat l-iskandlu tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt fl-Enemalta, il-Ministru Ostingat jikser is-silenzju. B'konferenza fil-Ministeru tiegħu spikkaw dikjarazzjonijiet konfliġenti fost oħrajn dwar kemm il-darba ltaqa' mal-aġent Malti ta' trafigura bl-ewwel jgħid li kien jiltaqa' miegħu darba kull xahrejn jew tlieta, imbagħad jgħid li ltaqa' miegħu 3 darbiet f'sentejn. Fuq kollox però jaħsad lil kulħadd meta ammetta li kellu kont bankarju fl-Iżvizzera. Tgħidilna jekk inti għandek jew tikkontrolla x'kontijiet bankarji kemm fl-Iżvizzera jew f'xi pajjiż jew pajjiżi oħra li joffru tax havens kemm f'ismek jew f'isem nominee companies li jirrappreżentaw lilek personalment jew kumpaniji li fihom inti shareholder? Iva. Iva. Fismi personali. Fismek personali. Tista' ovvjament biex tgħidilna fejn. Ma naħsibx li huwa affarik biex tara. Dwar il-kont bankarju fl-Iżvizzera wkoll ikkontradixxa lilu nnifsu f'temp ta' satejn meta fil-konferenza qal li kien iddikjaraħ fl-assi finanzjarji tal-Parlament u wara fuq ix-xandir tal-Istat ammetta li kien naqas li jiddikjaraħ. Sa dan it-tant minkejja l-emails u d-dettalji li komplew ikunu żvelati dwar il-każ, il-Prim Ministru reġa' ddikjara l-appoġġ tiegħu f'Ostingat. L-istqarrija tal-Ministru Ostingat hija ċara u qatt ma iltaqa' jew tkellem ma' is-Sur George Farrugia jew ma' xi ħadd ieħor li għandu x'jaqsam ma' tenders l-floti taż-żejt jew xi tenders oħrajn. Dik l-istqarrija jiena naċċetta minnaħa tal-Ministru Gatt. Fuq dik biss ġifieri. Mill-banda l-oħra. Le, mhux fuq dik biss u fuq l-istqarrijiet li huwa għamel. Fuq istqarrijiet biss ma mhux xi prova konkreta. Fuq l-istqarrijiet li huwa għamel. Il-ġimgħa 15 ta' frar. F'dan il-jum spikkaw id-dikjarazzjonijiet ta' appoġġ fil-konfront tal-Ministru Ostingat. Prim Ministru l-bieraħ kellna l-Ostingat li għamel press conference li
fl-aħħar mill-aħħar kien qed jgħid li kien hemm frame-up min-naħa tal-Partit Laburista. Inti kif emmentu fuq il-kwistjoni tal-emails, temnu anke fuq dik kwistjoni li qed jgħid li hemm frame-up mill-Partit Laburista l-ewwel mistoqsija? L-importanti huwa x'qal Austin fl-ispjegazzjoni tiegħu, jidher l-ispjegazzjoni kienet ċara u jiena m'għandi xejn nżid ma' dak li qalu. Appoġġ li ntwera wkoll mill-kelliem oħrajn tal-Partit Nazzjonalista. Il-Ministru ma ħeba xejn, il-Ministru meta kellu xi ħaġa mar għand il-Pulizija ta' dikjarazzjoni għand il-Pulizija. Is-Sibt 16 ta' frar. Austin Gatt jindirizza konferenza tal-aħbarijiet oħra. Din id-darba fid-Dar Ċentrali għaliex qal li kellu l-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista kollu. Qal li l-Gazzetta Malta Today qed tiġi manipulata u l-emails ippubblikati fuq din il-gazzetta huma parti minn dak li qed jallega li huwa frame-up kontrih mill-Partit Laburista. Jew il-Malta Today ta' Xavier Balzano u Roger De Giorgio ġiet manipulata mill-bidu sal-aħħar. U minn min kellu interess jagħmellek frame-up. Jew inkella u nispera li mhux hekk il-Malta Today kienu voluti implikati fil-frame-up innifsu. X'tikkummenta? Il-premessa tkun favur tagħhom, ġifieri li jaġixxew in buona volontà. Li kienu manipulati. Li kienu manipulati minn xi ħadd ieħor. Fil-konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali jippreżenta ruħu l-editur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan li kontradixxih. Is-sors, iż-żewġ sorsi huma nies li huma nies terzi persuni laqqas remotament marbutin ma' xi karru politiku jew kellu ma' dak. Għal-każ tal-emails li tissemmi int, jiena hawnhekk quddiem kulħadd qed ngħidlek li jiena ipprintjajt l-emails minn fuq hard disk u jiena kont attent ukoll li ma nagħtix minn dawk il-mijiet ta' emails li jiena stess ipprintjajt, eċetera, eċetera. Dwar l-akkuża ta' frame-up, Austin Gatt laqqat kwerela kriminali mill-kandidati Laburista Evarist Bartolo, Manuel Mallija u David Farrugia Sacco.